Fl-1899 minn Giovanni Felter li kien Malti mill-Ħamrun, l-organi tal-imsida u l-akbar, l-iktar elaborat u l-aktar wieħed ippreservat tajjeb meta mqabbel ma' dak li wkoll kien imbena minn Felter u li jinsab fil-Knisja tal-Gargur. Ir-restawratur tal-organi Noel Gallo spjega wkoll fuq liema stil imbena dan l-organi. L-istorja hija li dal-organi imbena minn Malti, kien jgħix il-Ħamrun. Kien sa fejn nafu s'issa kien l-organi li bena bnieħ fuq istituzzjonijiet li kien taħ organ builder li kien jgħix Malta Taljan, kien mill-imsida stess. U anke l-istil ta' kif inbena l-organi inbena fuq stil Taljan li nsibu fin-naħa ta' fuq tal-Italja. Dan organi li ħaddan 1135 kanna, li huwa pjuttost numru kbir ta' kanna għall-Knisja bħal di. L-importanza tiegħu bħala referenza anke l-futur għax kieku ma sarx dar-restawr li sar fuqu qabel ċertu affarijiet kienu jintilfu, jitmermru u ma jkollokx referenza ta' kif kienu eżatti. L-1135 kanna jiffurmaw 26 reġistru li jindaqqu minn tastiera ta' 58 nota u pedaliera ta' 17 nota. Dan juri li Giovanni Felter rid organi li jkollu ħafna reġistri b'kuluri ta' ħsejjeż varji li jistgħu jindaqqu bħala solo biex jagħmel l-organi iktar versatili. Is-sistema tar-riħ għadha tinsab fil-forma oriġinali tagħha, pompi li jaħdmu b'mod manwali biex jiġġeneraw l-arja li jinsabu f'kamra ħdejn l-organi li wkoll ġiet restawrata. Noel Gallo tkellem fuq il-bżonn ta' restawr li kellu dan l-organi li beda iktar minn 5 snin ilu. L-bżonn qawwi ħafna għal fatt li l-partit tal-injam kienhom ħafna susa, ġifieri biċċiet minnhom immermrin li ma stajtx salvhom, ġifieri talment jiġu frak fidejk. Anka l-kanen tiegħu il-pipes ħafna minnhom kellhom ħsarat li ġew kkawżati biż-żmien u anka b'ċertu trattamenti li qarhom fil-passat li mhux ngħidu skont l-etika ta' kif għandek titrattom. Gallo qal li wara nuqqas ta' snin sħaħ, issa speċjalment f'dan iż-żmien tas-sena, kull min imur il-Knisja Parrokjali tal-Imsida jista' jerġa' jisma' l-ħossa bih tal-organi li kif qal kien issemma fil-Konċilju Vatikan it-Tieni u l-uniku strument fil-liturġija li kapaċi jressaq lin-nies lejn il-kelma tal-Alla. Ir-restawr tal-organi ġie finanzjat mill-Fond tal-Kawżi Soċjali, il-Bank APS u l-Bank Ċentrali.